Il-Partit Nazzjonalista huwa determinat illi jagħti priorità assoluta lill-qasam tal-isport, settur ferm għall-qalb il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech. Matul l-intervista tal-ħadd, Bernard Grech tkellem fost oħrajn dwar il-motorsport, settur li jinkludi fih diversi dilettanti li għandhom għall-qalbhom dan it-tip ta' sport. Gvern Laburista ilu aktar minn 8 snin jwiegħed li se jagħmel trakka għal dawn il-persuni illi jħadnu dan l-isport u għedha li baqgħet qatt ma twettqet. Jiena qiegħed inwiegħed b'mod l-aktar ċar illi la darba din verament naraw li hija priorità għal dawn il-persuni illi propju ħadnu dan it-tip ta' sport, se nkun qiegħed nara li trakka ssir mingħajr ma tinqered art illi hija prezzjuża. U żgur illi hemm fejn tista' ssir diġà identifikajna fejn tista' ssir u mhux se nħallu illi xi ħadd ieħor illi għandu interessi kummerċjali jieħu minn din l-art biex isir sinjuru u jerġa' l-darb'oħra it-trakka ma ssirx. Għalhekk għadha ma saritx it-trakka f'pajjiżna, imma jiena qed nagħti l-kelma tiegħi illi trakka ssir għaliex dawn id-dilettanti għandhom id-dritt illi gawdu dan l-sport. Bernard Grech qal li dawn il-persuni jissejħu dilettanti għax m'għandhomx post minn fejn joperaw. Mal-mument li jkollhom post minn fejn jistgħu joperaw, dawn ikun jistgħu jsiru professjonisti f'dan l-isport. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li fil-fatt diġà hemm persuni li għandhom din il-kapaċità u preżentaw li l-pajjiżna barra minn xtutna. Apparti d-dilettanti tal-motorsport, Bernard Grech tkellem ukoll dwar dawk li għandhom id-delizzju tal-4x4. Anka dawk qed naħsbu fihom, anka lil dawk irridu li jkollhom fejn anka huma igawdu dan l-sport. Ejjew napprezzaw kien illi llum kulħadd għandu modi differenti kif jirilassa ruħu fiex irid jinvesti l-ħin tiegħu, fiex irid anke jinvesti f'xi sport partikolari. U dawn kif nidentifikawhom u kif qegħdin nidentifikawhom aħna qegħdin nindirizzawhom kollha. Maria Franca Lanza, Annet News.